60,934 karta Ewropea tal-assigurazzjoni tas-saħħa ġew proċessati din is-sena, medja ta' 166 karta kuljum. Fil-fatt Malta tinsab fis-sitt post fost il-pajjiżi Ewropej wara l-Awstrija, l-Iżvizzera, ir-Repubblika Ċeka, l-Italja u Liechtenstein li japplikaw għaliha. Id-direttur tad-Dipartiment tas-Saħħa Dr. Richard Zammit jisħaq fuq il-vantaġġi għal min juża din il-karta. Din il-kard hija valida għal 5 snin. Ġifieri kull 5 snin trid tiġi imġedda. Barra minn hekk tista' tuża fi 28 pajjiż tal-Ewropa. Biex inkunu ċari, din il-kard f'idejk tista' tintuża f'każijiet ta' emerġenza. Ma tistax inti tmur f'pajjiż Ewropew u tgħid isma' ħanagħmel check-up u nurihom il-kard u jagħmlulek check-up. Meta tkun hemmhekk wara ħares qatt jinqalgħalek xi inċident, jista' jkun inċident żgħir, bħal pereżempju itfekkek saqajk għax timxi ħafna fil-post li tmur, jew inkella tikser saqajk għax ikollok accident. Mela allura tista' tintuża f'każijiet ta' emerġenza u dina rridu nagħmluha ċara. Il-Karta Ewropea tal-Assikurazzjoni tas-Saħħa magħrufa aktar bħala European Health Insurance Card jew il-EHIC tinħareġ liċ-ċittadini Ewropej li jivvjaġġaw fiż-żona ekonomika Ewropea, jiġifieri l-Unjoni Ewropea flimkien man-Norveġja, l-Iżlanda, il-Liechtenstein u l-Iżvizzera. Kull stat membru huwa responsabbli biex jipproduċi u jqassam l-EHIC. Madankollu l-karta hija identika u għandha l-istess karatteristiċi tekniċi f'kull stat membru li jiżgura li tingħaraf mill-ewwel madwar l-Ewropa kollha. Il-Karta Ewropea tal-Assigurazzjoni tas-Saħħa tista' tiġi imġedda online permezz tal-Electronic ID. Wieħed jista' wkoll imur fid-Dipartiment tal-Ministeru tas-Saħħa fit-Triq il-Merkantil Belt mill-inqas 15 qabel ma jippjana li jsifer sabiex japplika l-Karta Ewropea tal-Assigurazzjoni tas-Saħħa.